Il-Gvern ta' Bela nefaq flus il-Maltin u għawċin mingħajr pjan u għabiż gvern ġdid nazzjonalista li investi fis-settur tal-enerġija biex il-familji jkollhom garanzija għall-provvista tad-dawl. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg f'messaġġ fuq il-mita soċjali fejn saħaq illi minkejja l-wedu u l-apoloġiji kollha tas-sena l-oħra pajjiżna għadu qed ħabbat wiċċu ma' kriżi fil-qasam tal-enerġija. Bernard Gregg fakkar kif minkejja li l-Gvern ta' Bela kien qal li se jġib power station temporanja biex din il-kriżi tiġi evitata, soluzzjoni li għadha ma waslitx minkejja illi ħarġu il-miljuni ta' euro minn but il-poplu. Minkejja li qalu s-sena l-oħra li dis-sena tas-sajf mhux se jinqata' d-dawl għaliex xtraw power station ta' emerġenza u ħallsu 46 miljun. Ħallsuhom, nefquhom u power station għadha ma waslitx. Min qed ibati? Qed inbatu aħna l-kol. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista insista li din il-biża' u l-inċertezza qed wassal għal ansjetà kbira fost il-Maltin u l-Awċin, partikolarment dawk li jsofru minn xi kundizzjoni. Għandna gvern ħali li jonfoq il-flus bla pjan u jispiċċa joħloq li xus. Għalhekk għandek bżonn gvern ġdid nazzjonalista, għandek bżonn gvern li bil-għaqal jippjana u jonfoq il-flus għalik. U għatem jgħid illi l-Partit Nazzjonalista fil-Gvern li kunet jinvesti b'serjetà fid-distribuzzjoni tad-dawl fil-waqt li kunet jara illi l-poplu ma jibqax ibati mill-qtuħ fid-dawl.